It-taqlib ta' wara l-gwerra iġi bosta bidliet fil-pajjiż. Iżda l-ġrieħi ekonomiċi jinħassu huma bosta u l-problemi soċjali huma ħafna. Il-barrani juri snienu minn żmien għal żmien u s-sensi jsiru ħaġa ta' kuljum. Kelma li l-poplu ħaddiem jidra sewwa taħt il-ħakkiem. Jonqos ix-xogħol, il-pagi huma baxxi, il-ħajja hija jibsa. Il-poplu jinsab xeban bl-attitudni tal-barrani u mill-arroganza tiegħu. Jifirxu nofs is-snin 5 snin. Il-barrani ma jagħtix każ is-sejħa Maltija. Bi protesta l-ħaddiem jieqaf minn xogħlu għal-jum. Il-pajjiż jieqaf. U għalejn tmiem is-snin 50. Il-ħaddiem joħroġ protesta, irid il-ħaq, irid ix-xogħol u l-ħidma. U għat 28 ta' April 1958. Bil-odda fidejna, imxejna saġejna, nitolbu bid-dritt li judmi. Bl-imriħ tal-ħidma, bil-pinen tal-kitba, nistaqsu min jodna bil-sir. Għaduna xogħol, għaduna l-ħidma, għaduna dak li ġilidna għalih. Għaduna l-ħobs, għaduna l-ilma, għaduna l-lef li nitrejqu bir. Ħallejna l-inkwina, ħallejna l-ħanina biex ġejna nitolbu kulħadd. Ħallejna sal-foroġ, fidejna bit-toroġ, f'widnejna katna bar id-dar. Għaduna xogħol, għaduna l-ħidma, għaduna dak li ġilidna għalih. Għaduna l-ħobs, għaduna l-ilma, għaduna l-erf li nitrejqu bih. Keċċejtu l-ħaddiema, ħartuna bl-ħnina, ġewwiċna l-bibien tat-tazzar. Waqqaftu x-xortana, xintafu li mana, familtna se tixrob l-imrar.